Winner ieħor illi għandna ta' 6 Week Challenge huwa Jason l-ewwel proset ħafna u mill-qalb ġbejn tal-progress u tal-bidla li qed tagħmel. Jason, illum ħansaqsik naqra mistoqsijiet sempliċi biex min qed jarana mhux biss ikun jaf inti x'għamilt, imma anke rappell għal min għandu bżonn jinbidel bħalek. Mela l-ewwel qabel kollox Jason, ħansaqsik naqra għalfejn issa ħanibda mhux ħanħalli aktar żmien. Ħankellem minn New Better Life ħalli nagħmel xi ħaġa. X'waslek biex tgħid għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Daqseg fi triq tajba, ħanejtek fejn jidħol fitness u fejn jidħol ikel, fejn daqsxejn ħanejtek niżgarra, ma kontx qed nifrog li bed tibda pjan u qed naħseb New Better Life jistgħu jkunu ta' għajnuna għalija. Nirringrazzjak. Jason, once li mbagħad bdejt, x'waslek biex tgħid iva għamilt deċiżjoni tajba, ħadd bis-serjetà, qed nieħu pjaċir, x'kienu l-fatturi li sibt hawnhekk New Better Life illi għenuk tieħu gost u ġib ir-riżultati? Lex inġejt hawnhekk u rajdew il-premises, l-equipment ġifieri up to certain standard, coaches tal-ġen, nutritionist bit-tejni l-ħin kollu kuljum jistaqsini x'qed niekol u kif sejjer. Bdejt inħossni insib l-għajnuna li kelli bżonn bdejt nara progress ġifieri ġimgħa wara ġimgħa u qed nisma' naħseb sejjer fit-triq tajba l-programm tajjeb. Fil-fatt tajbi ngħidu li Jason tilef fuq minn 9 kilos u aktar minn 11 inch li kejjilni jobb kollox minn madwar iż-żaq, is-sider u anke l-koxxa. Ġifieri Jason għamel bidla mhux biss fil-miżin li huwa l-anqas importanti, kif jaf Jason kont ngħidu bil-ħin kollu, però għamel bidla f'dak li jgħidu body composition, ġifieri anke fejn ix-xaħam imuru ma jmurx. Jason tilef ħafna xaħam u nistgħu naraw anke minn before and after photos il-bidli kbar illi għamel. Jason, għal min ikun għadu indeċiż, għal min għadu jtellaw jinniżel jibdiex jew le. X'appell għandek għalihom lil dawn in-nies illi iħossu li hemm bżonn jagħmlu xi ħaġa ma għadhom jitratienu. Eżatt li jiena ninkoraġġihom jibdew, kull ma jridu ġifieri kif kont qegħdin 3 sessions nofsija, minimum ta' 3 sessions jisu nofsija kull session, jekk jistgħu iktar jiġu iktar ukoll. Nofsija jiffollow jew il-pjan ta' nutritionist u ġifieri it's very easy to start. Nirrakkomandalhom illi min jixtieq jibda jagħmel dak il-pass u jibda. Grazzi immens. Ħansemmu daqsxejn ukoll illi l-kunċett ta' nofsija huwa biex aħna nagħmlu nofsija illi fuqha qed niffukaw li nħadmu l-muscles kollha biex bekk nollu l-metabolismu u naħarqu aktar xaħam. Ġifieri nofsija mhux ħadd nagħmlu stretching jew yoga, nofsija tajba biex ittina riżultati. Apparti minn hekk, hawnhekk hawn anke showers, changing rooms, lockers u toilets, hawn 12 għall-irġiel u 12 għan-nisa fejn grazzi għalhekk għandna ħafna membri illi jagħmlu training jinħasslu u jibqgħu sejrin ix-xogħol pereżempju, hawn anke ristorant ġifieri għandek anke min jitrenja, jinħasel, jiekol u jkopri bil-ġurnata. Nippruvaw kemm jista' jkun niqdew mingħajr ma noqogħdu wisq fit-traffic. Jason, l-aħħar appell tiegħek lil min qed jarana anke min forsi ma tantx għandu bżonn jitlef pejsi ma jitisma' għandi bżonn nagħmel naqra exercise qed nitħajjar grazzi għal Jason illi nibda nagħmel dawn in-nofsija x'nofsija ma ngħid għandi. L-appell tiegħek x'tgħidilhom il-messaġġ tal-aħħar. Il-messaġġ tal-aħħar qabdu bdew, qabdu għamlu l-pass, ejjew hawnhekk, ħassibu lejnuna li intkom bżonn u eventually ħatossukom aħjar. Kif inħossni illum wara dal-programm li għamilt ġimgħat kemm mentalment u fiżikament inħossni ħafna aħjar minn kif bdejt. Jason, grazzi minn ġdid. Jason fil-fatt l-ewwel ġimgħat kienu il-bidu tiegħu għax naturalment dawn il-bidliet ikomplu jsiru anke biżmien, però Jason ibqa' sejjer fit-triq tajba fejn kollhom bżonn ħadejjem kellimna u l-bqija. Grazzi u proset.